naħseb huwa minnu illi biex tonqos fil-pis l-età hekk għandek età kbira tagħmel differenza. Jekk għaddej mill-menopawża tagħmel differenza wkoll. Jiġifieri okej, importanti illi wieħed imma meta tkun għaddej minn dawn l-affarijiet vera tagħmel tista' mhux tagħmel kultant 5 sigħat eżerċizzju kuljum. U hemmhekk fejn jibdew jsiru l-iżbalji fl-opinjoni tiegħi, għax fil-verità min jagħmel l-eżerċizzju regolari l-età, l-menopawża u laqqas xejn li qed isir fil-ġisem b'mod naturali, mhuwa se jwaqfek milli inti tagħmel progress u progress kbir. Id-differenza ħad tkun, Luis. Tieħu iżjed fit-tul. Tieħu iżjed fit-tul. U dik li ħafna nies li jimmissjaw. Imma ħanerġa' mmurlek lura l-punt ta' qabel, jekk jiena noqgħod ngħid issa biss il-50, issa x'għandi l-menopawża, ma nistax ninbidel jew jiena issa ikkundannata biex nibqa' hekk, jew ikkundannata biex neħxien, moħħok isu tifel żgħir illi li tgħidlu ħajobdi u ħajemnu. Mela kemm importanti li l-moħħok titimaw bl-affarijiet fejn inti trid tieħdu. Trid tgħid isma' jiena nixtieq inkun bħal dik l-attriċi, bħal dik il-kantanta, bħal dik forsi it-sija, għax jista' jkun xi ħadd li vera qribek, bħal dik il-ġara, illi minkejja li għandha 50, minkejja li għaddiet mill-menopawża, xorta għandha figura pulita. U tgħidli mela hu xi ħadd bħal xi ħadd ieħor eżatt. Le. Għax imbagħad tilab ħafna anka il-ġenetika tiegħek. Jiġifieri forsi jiena magħmul bniedem żgħir, magħmul irqiq. Allura ċans illi jiena inżid fix-xaħam jew anke nżid fil-masil huwa baxx. Għax magħmul żgħir. Għalhekk jiġifieri ħanwaqfek hawn min u irqiq lasta u jiekol pereżempju 4 darbiet iżjed minni u jibqa' rqiq. Parti minnha u anke hija l-bijoloġija tiegħu. Illi pereżempju għal-mod tal-kelma jkun hemm ċertu anka organi illi jaħdmu differenti. Insemmu pereżempju t-thyroid, insemmu pereżempju l-famuż metabolizmu. Imma huwa ċar, Luis, illi inti u kull persuna oħra illi anka tibda tgħid isma' jiena biss ċertu età u issa qed narani differenti, jekk number one ħadd titma' lil moħħok tgħidlu isma' mhux l-età hija kollox u mhux il-metabolizmu kollox, dak diġà tlaqt minn punt vera importanti. Number two, issa, wara li tman il-moħħi, irrid nitman il-ġismi. Hija ċara kristall, illi jekk jiena noqgħod nieħu l-alkohol, pereżempju dak diġà ikompli ikissrilna l-metabolizmu għaliex għax letteralment jisirqilna l-ilma minn ta' ġisimna u jisirqilna anke toning. Mela ċ-ċans li jiena qed nikber. U jmur fett. Prosit. Mela ċ-ċans li jiena qed nikber tajjeb huwa diġà illi jiena qed nitlef ċertu toning. Mela rrid nagħmel ċertu exercise biex number one dak it-toning ma jintilifx. U number two nżid miegħu biex jiena u nikber flok ma niddendel nibqa' iffurmata. Imma jekk hemm l-alkohol fix-xena, da mhux qed ngħidu tazza jew tnej jew tlieta fil-ġimgħa, da qed ngħidu alkohol regolari, l-alkohol huwa jisu approvat li jisraqlek l-ilma u jisraqlek mit-toning. Jiddehydratejak? Jiddehydratejak plus illi jattakkalek direttament il-livelli tal-muscles ta' ġismek. Mela dik oħra wkoll. Issa, jekk anke aħna nidraw illi ta' spiss nieħdu ikel illi pereżempju għamim li zokkor, dak anke qed jaffettwa organi oħrajn kif jiffunzjonaw. Ella jiena ma sax noqgħod inwaħħal fl-età u fil-menopawża jekk pereżempju ta' kuljum jew ta' spiss fl-ikel tiegħek qed ninkludi t-zokkor għax it-zokkor qisek għandek inti il-karozza illi flok ma tajta id-diesel jew l-unleaded tfajtilha jien naf bar mill-ilma. U ma taħdimx. Ma taħdimx sew. Alright? Allura kemm importanti għadha pjuttost bil-kontra ngħidlek id-dritt illi t-zokkor terġgħu tajt mhux tal-li ma jħallikx taħdem tal-li jibgħatek lura. Jiġifieri dak il-famuż metabolizmu wkoll ħaddih kedda. U issa li ġej is-sajf, ironika li ħanajta. Però ħafna nies jieħdu break, Luis. Ġismuk ukoll kollu bżonn. Ġeneralment inbeda qabel, ikun beda naqra qabel naħseb u. Jista' jkun. Imma dak li jkun qisu. Ejja ngħidu aħna. Le rid bis-sejma kostum. Mela, ejja ngħidu illi inti pereżempju ħadd tieħu l-break tiegħek f'Awwissu. All right? U fih ħadd tagħmel xahar ma taħdimx. Ġisimna ukoll kemm hu tajjeb qed isibu ċar kristall illi ntuħ break. Break minn xiex. Nagħmlu perjodu ngħid pereżempju jiena f'dawn l-4 ġimgħat. Għalhekk qedlek ma tantx hija idea perfetta bħalissa, għax frankament bħalissa n-nies iżidu l-alkohol u jżidu l-barbecue. Fis-sajf u joħorġu iżjed. Imma li nixtieq nwassal huwa dal-punt jiena, illi sabu ċar illi jekk nagħmlu xahar pereżempju aħna tindifa, mela pereżempju jiena ngħid isma' dan ix-xahar
minflok jiena detox, minflok jiena ma nieħu zokkor artifiċjali fil-kafe u fit-te. Jiena kull meta rrid ħaġa ħelwa ħammur għall-frotta. Jiena flok ma nieħu pereżempju alcoholic cocktail. Ħanieħu cocktail li huwa bla alkohol, pereżempju, għal min jixtieq li jnaqqas l-alkohol. Jiena jekk eżempju soltu murtiċu nieħu 10 drinks, ħanieħu 10 drinks xorta. 5 minnhom alkohol, 5 le, mela wieħed alkohol, wieħed le, wieħed alkohol, wieħed le. Jekk qed tinnota Luis li qed nipprova nwassal huwa wkoll il-messaġġ ta' bidla. Mhux li tiċċaħħad, jew mur it-tiex ta' ma tixrob xejn. Jew le, jekk tiġi kleb li bad sokkor oqgħod minn ajra, le, ibdel. Għax jekk inti l-moħħok tgħidlu, le, ma tistax, ma nħallikx. Ħajqgħod bħal tifel żgħar Luis jgħidlek uwejja u jdejqek. Sa ma ħafna nies imma tant taqbżilhom illi jispiċċaw jiffangaw u għala xanxe mir-regoli. Illi jekk tagħmel xarek. Normalment. Kapaċi tinżel. Huwa xar illi inti mhux biss ħadd tħossok ħafna ħjar, literalment ħadd titnaddaf, imma sabu li jgħin immens il-metabolizmu. Jgħin ukoll biex meta inti imbagħad erġa' bdejt tiddaħħal bil-mod pereżempju dak l-imbarazz ħanajdu hekk illi kien qed jikkawżalek xi ħamżejjed u li jisraqlek mit-toning, ġismek xorta ħajkun kapaċi jużaha aħjar. Għax inti qisek dak ix-xahar naddaft il-fossa ta' dranaġġ. Mela anke ħajrġa' jibda jinġema' id-dranaġġ għall-inqas mhux bil-kwantitajiet illi kien hemm qabel għax tajt indifa sew. Mela, l-appell tiegħi huwa dan. Twaħħalx fl-età. Twaħħalx fil-menopawża. Però għajt isma' dak kif hawn nies illi għandhom ċertu età, illi għaddew mill-menopawża, illi jidru u jħossuhom verament tajjeb, x'jagħmlu daw in-nies? U normalment insibu huwa dan Luis, illi dan li kellu xorb illi huwa imbarazz ikun f'minimu. Tajjeb ikun f'minoranza assoluta. Pereżempju jħallu ħassib jew għal ħadd, xi drink l-emmulaw, xi jikla junk l-emmulaw. Jagħmlu eżerċizzju regolari. Ġifieri daw in-nies normalment insibu illi jagħmlu qisu sessions ta' madwar jgħidu aħna nofsija. Imma tkun nofsija tajba. Ġifieri taħsibx li trid tagħmel 5 sigħat il-ġim, jew 5 sigħat mixja kuljum, xejn affattu. Nofsija sura ta' nifs u nofsija intensiva ħatajnek biex taħraq ix-xaħam li għandek u biex tittonja. Irrelevanti mill-età li għandek. Jien niltaqa' ma' nies li anke ġieli jgħiduli illum li għandi 55 qiegħda nidher uħossni ħafna aħjar milli kont ta' 35. Jiġifieri inti l-ġismek x'tagħmel u x'ma tħallihx jagħmel illi jgħod. Naraw anke shows barranin tgħid ara daw it-tnej ħarġu minn kemm ħajdaħqu għax ġew biex pereżempju jiżżufjetaw in-nies bihom, ma tara tgħid il-laħwa kemm hu flessibbli, araħ kif idur fuq siq waħda, araħ fuq id waħda minkejja l-età. Għaliex? Għax bl-Ingliż għandhom saying, if you don't use it, you lose it. Min-naħa l-oħra, jekk inti tibqa' Uridu waħħal fik. Nowil, kollu torta Nowil. Mux jien ma għamilt xejn. Kompli, if you don't use it, you lose it. Qed nitkellmu fuq it-toning, qed nitkellmu fuq id-dera, u qed nitkellmu fuq Għax Kate ukoll għandu bżonn jagħmel naqra dieta. He needs to use it, Kate. Kompli l-argument, għax ħaffiċu nispiċċaw din il-intervista. It-toning. Għax fadal li ġi moħra ma jmorruġi keċċuni qabel. It-toning. Niġi miegħek nagħmel exercise. Kollha ma tixtieq qalbek. Il-muscles tiegħek jekk ma tużhomx ħajiddendlu u ħajintelqu. Imma pereżempju qed insemmi daw in-nies li jibqgħu jissnu, jibqgħu jiċċaqlu, eċetera. Illi huma għax baqgħu jipprattikaw ġisimhom baqajtihom minkejja l-età illi għandhom. Jiġifieri l-għażla hija fidejk, twaħħalx fil-menopawża, twaħħalx fl-età, waħħal fil-fatt illi dak li kont tagħmel qabel jew qatt ma kont tagħmel ma dekx tagħmlu. Ekku, imma jibqa' l-fatt jien għaddejja minn għandi l-età menopawża u kollox illi ovvjament nagħta mhix daqshekk kuraġġ għax iddum iżjed hu biex tinżel. Però qiegħda tagħmel xi ħaġa fuqha. Le, minn nagħmel xejn. Dik il-problema. M'għandix ċans, issa mhux il-ġimgħa d-dieħla ta' wara nibda. Ħa nisfidak naqra u di naf li tappella l kulħadd għalhekk ħanejda lilek. Flok ma tgħid m'għandix ċans, għajtina li għadik mhux importanti, u wara kif tħossok. Għax ir-realtà kollha hija li kulħadd għandu 24 siegħa. Imma inti x'tagħmel f'dawk l-24 siegħa huma dawk l-affarijiet li għalik huma l-aktar importanti. Issa, jekk il-metabolizmu, jekk id-dera, jekk is-saħħa, jekk id-dendil, jekk il-menopawża għalik ma tantx huma importanti, mela ħatejt m'għandix ċans.
Jekk għalik huma importanti jdaw vera nixtieq intejjibhom jiena, b'xi mod nofsija tal-inqas tliet darbit fil-ġimgħa ħadd ikkrea. Mateus, grazzi ħafna tal-li kont miegħi. Bħal dejjem nirringrazzjak, mela aħna ser immorru għal ftit riklami imbagħad se nagħmlu kompetizzjoni magħkom, għalhekk kien ħeġġitkom biex iċċemplunna fuq in-numru tagħna 521 02080.